Messaċ tal-qdusija tiegħu il papa Franġisku għar randan 2024. Permezz tad deżert alla jmexxina lejn il-libertà. Eżis ħuti. Meta Alla tagħna jirrivela lilu nnifsu B'libertà sħiħa jgħidinna jiena u l-mulej għalla tijak li mill-art tal-Eġittu minn dan il-jasar. Ek jiftaħ id-dekalogu moti lil Mose fuq il muntan Sinaj. Il-poplu jafsew xeħruċ qed jitkellem fuq u Alla. L-esperjenza tal-jasar għadha markata fl-aħmu. Jirċivi l-għaxar kelmiet fid-deżert bħala triq tal-ħelsien aħna nsejhulum kmandamenti. Benfasi fuq il-qawwa tal-imħabba li bija alla jeduka lil-poplu tiegħu. Fil-fatt, din tal-ħelsin jisejħa qawwija. Ma tistax tiġbara fi ġrajja waħda għax timma f f'mixja. Bħalma Izrael fid-deżert għatandu għandu l-Eġittu ġewwa fil-fatt, spess jibki l-passat u jgemgem kontra s-sema u kontra Mose, ek, anki l-lum il-poblu ta' alla iġor fiħ il oppressivi li għandu jazel li jitlaq warajħ. Dan nintabħu biħ, meta ton osna t-tama u nidġerrew fil-vojt fil-ħajja bħal fart mitluqa. Min aħir imweda xiex nimxu fl imkien Irran dan u għazmin ta' grazzja li fih id deżert jirġa jisir, kif ħabbar il-profeta Hosea, il-post tal-ewel imħabba. Alla jeduka l-poplu tijaw biex jinqala mill-jasar tijaw u jidu il-modija mill-mewt għal-ħajja. Bħala rus, huwa jiġbidna mill-ġdid lejħ u jpespes kliem ta' mħabba l-qalbna. Il-ħruġ mill-jasara l-libertà, muwiex mixja astratta. Bix ir r-randantana jkun ħagħa konkreta, l-ewel pass meħtieċ u li naraw il-realtà. Meta fi xitla tal-lolli taqbat blamat bl inħaraq, il-mulej ġibet leħ li l-mose u kelmu, minnu fiħ għera ruħu bħala għalla li jara u fuq kollox jati widen jien ħarist u rajt id-batija tal-poplu tijaj fl-ġittu. U jien smajt il-karba taħħom minħabba fl-arguzini taħħom u għaraft l-uġieħ tagħhom. is zilt biex neħlissom nah minn idejn l-ġizjani u biex intellaħħom minn dik l-art u noħodom fart tajba u jisa fart t ħalibu ħalipu Ill-lum u koll, il-karba ta' tant hutna makusa titla s sema Nistaqsu l nanfusna. Et tasal għanna u koll, itċaqlaqna, tqanqalna, ħafna fatturi beduna minn xulxin u jżommu ura l-fraternita li fil-bitu kienet torbotna fl-imkien. fil vjaġġ tijaj fl-Ampedusa, kontra l-globalizzazzjoni tal-indifferenza, i-prezentajt zewċ mistoqsijiet li dejjem qed isiru iżjed attwali. Fejn int? Fejn huħuk? Il-mixja tar-randan tkun konkreta jekk aħna u nerġgħu nisimgħuhom nistqarru l lum ukoll ninsabu taħt il-ħakma tal-faraun. Hija ħakma li tifnina u tamilna insensibbli. Huwa model ta' tkabbir li jifridna bejnietna u jisir ilna l-futur l-art, l-arja u l-ilma u ma sabiha, sabija. Imman l arweħ jitniċ subija u koll. Fil-fat, imqarjek bil-mamudija il-ħelsintana beda, tibqa finna n-nostalġija n għal-jasar. Ibħal ġibda lejn iċ-ċertezza tal-ħwejjeċ li diġa rajna. Biħsara għal-libertà. Fir-rakkont tal-Ezodu nishtiq nindikalkom de dettal ta' importanza miex zajra. U għalla li jara li tiġiħ u li jahles, muwex Izrael li jitlob Fil-fat, il-faraun jitfim għar il-ħolm, jisraq li s-sema u jati dera ta' realta li ma tistax timbidel li l-dinja li fija d-dinjita im kazbra u r-rabtiet autentiċi u mamċahda u għallura jirne jorbotna jorbot Nistaqsu l-nafusna. Nishti dinja ġdida? Lest li ninqalam il-kompromessi ti għaj mal-antik? Ixxida ta' ħafna jisqfijiet u ta' għad gbir ta' operaturi tal-paċi u tal-ġustizja ti konvinċini dejjem iżjed li dak li għanna nikundannaw u innuqqas ta' tama u l-impediment li noħolmu karba msikta li tasal s-sema ta ta li u t-anqa li il-qalb ta' għalla. Teġbaħ li l-dik nostalġija tal-jasar li ti paralizza li l-Izrael fil-dezert u ma tħalliħx jibqa miexi. Il-ħruċ jista jidwaqqaf ħesrem, għax kieku kif nispjegaw il fat li l-umanita li kienet waslet sa fuq l-adba tal-fraternita universali u għal livelli ta' svilup xjentifiku, tekniku, kulturali, ġuridiku li kapaċi jiggarantixxu d-dinjeta li l-kulħat, spiċċa titlajja fid dlam tan nuqqas ta' janza u tal-ġliet. Alla ma qatax qalbu minna. Hanil għawir randan bħala zmin għawi li fih il-kelma tiegħu titlissen li mil-ġdijt. Jena u il-mulej għall liħriġtek mill-art tal-eġittu, minn dar il-jasar. U għazmin ta' konverzjoni, għazmin ta' libertà. Ġesun nifsu kif niftakru ta' kull sena fl-ewelħat tar randan ġim anqal mill ispirtu lejn id-deżert, biex jiġi ġarrab fil-libertà. Għal-erba' jn u saj kun u d-dimna umana. U għaliben li, li sar bniedem. B'differenza mill-Faraun, Alla ma jirriċ sudditi imma uliet. Id-deżert u l ispazju li fih il-libertatana tista tikber deċizjoni personali li ma nerġawx naqaw il-sira. Ferrandan insibu kriterji ġodda ta' ġudizzju u komunita' li maħħa nistaw nimxu l-qoddim triq li qatt ma Dan iġib miaw ta' dan jirrakkunta ulna b'moċċar il-ktib ta' l u t ta' ġesu fid deżert Kontra l-leħen ta' Alla li għajt, inti jibni il-mahbub u ma jkollokx għallat oħra għajri, insibu fil-fat il-gideb tal ħadu Iktar tal-biza mil-faraun u mal-idoli. Nistawin iswom bħala l-leħen tijaw fina. Li nistaw kollox li nkunu rikonoxxuti minn kullħat li nirfsu fuq kullħat. Kull bniedem iħoss il-ġibda ta' din il-gidba fih. ija triq antika. Nistaw nigran mal flus ma ċerti proġetti, idejat, għanijiet, mal pożizzjonijiet tana, ma tradizjoni, saħan sitra ma xie persuni. Flok niċċaqalqu, nipparalizzaw ruħna. Flok niltaqaw ma xulxin, neħduwa kontra xulxin. Imma tazisti umanita ġdida. Il-poplu ta' ċkejkninu tal-umli li maċedewx għas seher tal-gidba. Waqt li li doli jamlu muti, omja, torox u paralizzati li l-dawk li jaqdu il-fuqra fl-spirtu u ma minnu fieħ miftuħa u l-esti. Għawasik ta' tatiba li tikkura u twizen li d-dinja dan huwa li naġixxu. U firran randan li naġixxu jfisser ukoll nieqfu. Nieqfu fit-talb biex nilqgħu il-kelma talla. U nieqfu bħas sammaritan fil-preżenza ta' ħuna midrub. Li mħabba ta' Alla u tal-proxmu hija mħabba waħda. Li ma jkollokx Alla toħra ifisser tieqaf fil-preżenza ta' Alla. Ħdejn il-ġisem tal-proxmu tiegħek. Għalhekk it-talb, il-karita u s-sawm mumiex li tamliet ta' taħriġ mifruda minn xulxin imma ċaqliqa wahda ta' ftuħ, ta' tbattil. Inkeċu l-barra li l-idoli li ta' luna, inwarbu r-rabtiet li zommuna l-sira. U il-qalpi paralizzata u izolata terġat um. Iġifiri, innaqsu min-laġla u nieħdu n-nifs. Id-dimensjoni kontemplattiva tal-ħajja li randan b'dan il-mod iġal nsibu mil-ġdid tqanqal enerġiji ġodda. Fil-prezenza ta' Alla insir wahwa. Inħossu l oħrajn b'intensità ġdida. Flok t u edewa insibu sħab fil vjaġġ tana. Dini l ħolma tal-la, l-artim weda li li għanimxu meta noħorġu mil-jasar. Il-bixra sinodali tal-knisja li f'dawn is-snin qed nerġgħu niskopru u nikkultivaw, tissuġġerixxi li r-randan ikun ukoll żmien ta' deċiżjonijiet komunitarji. Ta' li żgħar u kbar kontra l-kurrent li kapaċi jibdlu l-ħajja ta' kuljum tal-persuni u l-ħajja ta' post fejn jgħixu. Id-drawit fix-xirjiet, l tal-ħolqien l-inklużjoni ta' min u minn kullħat jew mistmer. Nistieden li l-kull komunità nistranija biex tagħmel dan. Toffri l fidili tagħha momenti li fihom jerġgħu jaħsbu kif qed ikun l-istil ta' ħajjithom. li żmien lilhom infushom biex jivverifikaw il-preżenza tagħhom fit-territorju u sem li qed biex jagħmluh aħjar. Ħażin jekk il-penitenza nisranija tkun bħal dik li sewdet qalb Ġesu. Linna u koll u jajdinna. Meta t bħal ma jamlu dawk ta' wħiċ għax dawn ikerħu biex u dim il-nis jidru il -h -h li juma sajmin. Pjuttost, ħajder il-ferħ fuq l-uċuħ, ħatin xtam il-fujħat tal-liberta, ħatider dik li mħabba li ġeddet kollox ibda minn dawk l-iktar ċkejkna u fil-qrib. F'kull komunità nisranija jista' jseħħ dan. Skont kemm dan ir-randan ikun wieħed ta' konverzjoni? allura l-umanità mitlufa tħoss ila ta' kreattività. L-isplużjoni ta' tama ġdida. Irrid ngħidilkom kif qed li żgħażagħ li ltqajt l s-sajf li għadda, fittxu u riskjaw F'dan il-waqt tal-istoria, l-isfidi u magbar, t ta' uġieħ. Et nasistu għattilet gwerra dinjija mid-ġilda f'bicċiet. Iżda ejew inħadnu r-riskju li man kunux fagunija, imma fiħlas. Mux fl-axar, imma fil-bidu ta' spettaklu kbir. Emżon il-kuraċ biex naħsbu dan. U għal-kuraċ tal-konverżjoni tal-ħruġ mill-jasar. Il-fidi u l-imħabba iżommu fideja li din iċkejk natama. Jalmu għat imxi u fl-istess waqt i tiġbidom il-qoddim. Fuqkom il-koll u, u fuq il-mixjatakom tar-randan, nitlop il-barka talla. Ruma, Sanġwan Lateran, il-3 ta' deċembru -de 2023, l ewwel ħadd tal-avvent.